Fil-waqt li d-dar tal-anzjani f'Bormla m'għandix l-istandards meħtieġa biex l-anzjani residenti jgħixu ħajja dinjituża jirriżulta minn rapporti tal-esperti li ġew ippreżentati fil-Parlament li n-nuqqas ta' manutenzjoni regolari ma' żmien wassal għal terqa kbira. Irrapportat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd li tat tħarsa lejn dawn ir-rapporti li minnhom jirriżulta li l-kuntratt għaż-żamma ta' din id-dar ġie ffirmat minn Gvern Nazzjonalista. Dan jistipula li ir-responsabilità tal-manutenzjoni ta' kuljum kienet mill-kumpanija privata Care Malta. Iżda il-mod kif dan il-ftehim inkiteb kien vag ħafna u ħoloq interpretazzjonijiet varji. Dan kellu il-konsegwenza li d-dar waqgħet fi stat tal-telqa kbira kif ġibdet l-attenzjoni l-Awtorità tal-Istandards tal-ħarsin soċjali f'rapport li ħarġet f'Diċembru li għadda. Dan ir-rapport jirrimarka b'mod ċar dwar in-neċessità li tittieħed deċiżjoni għal terminu twil ta' żmien dwar l-istruttura tal-binja. Rapporti oħrajn preċedenti dwar l-istruttura jiġdu li minħabba li ma kienitx qed issir manutenzjoni regolari uħud mill-kampjuni tal-konkos li ttieħdu laqas biss setgħu jiġu ttestjati għax tmermru. Minn wieħed minn żewġ rapporti li saru joħroġ lill-kumpanija Terracor Limited li kienet intalbet tagħmel it-testijiet fl-2021 elevat 6 kampjuni, madankollu 2 minnhom tant kienu dgħajfa li tfarku mill-ewwel u l-evalwazzjoni ma setax issir. Dan fil-waqt li f'4 oħrajn ħareġ li l-konkos ma kienx ta' livell aċċettabbli. Jirriżulta li meta bdiet tiġi installata sistema ta' emerġenza għal kontra n-nirien u twaħħal apparat ġdid mas-soqfa bdew niżlin biċċiet sħaħ tal-konkos. Fost l-oħrajn in-nuqqas ta' standards imissu ma' ħafna mill-affarijiet bażiċi li hemm f'din id-dar, fosthom lifts, sistemi tal-ilma, arja kundizzjonata, dik ta' allarm f'każ ta' nirien, problemi fil-kmamar tal-banju u faċilitajiet sanitarji fil-kċina u anke fil-Londri. L-awtorità tinnota wkoll il-kmamar tal-banju żgħar wisq u mhux skont l-istandards tal-lum. Il-kċina tinqala kompletament. Il-lifts antiki, l-arja kondizzjonata dejjem bil-ħsara, il-boilers jitħadmu bid-diesel, il-kanen antiki tal-ilma bdew jagħmlu minn kull imkien u l-ġenerator jaħdem parzjalment mingħajr sistema biex jaqleb waħdu f'każ ta' bżonn. It-titjib estensiv li jeħtieġ li ssir f'din id-dar joħroġ ukoll minn weda elettorali tal-manifest tal-Partit Laburista Malta flimkien ma' residenzi oħrajn għal kura tal-anzjani fosthom dawk taż-Żejtun, tal-Furjana u ta' Żammit Klepp.